Il-ħidma li wettaq il-Gvern fl-aħħar snin fil-qasam tad-drittijiet tal-persuni LGBTIQ fuq livell Ewropew ġiet rikonoxxuta bi premju internazzjonali mill-Assoċjazzjoni Spanjola dwar id-diversità globali. Il-premju jirrikonoxxi l-ħidma li jwettqu l-pajjiżi Ewropew biex itejbu l-ħajja tal-persuni LGBTIQ fuq livell dinji. Id-direttur tad-Direttorat tad-Drittijiet tal-Bniedem u l-Integrazzjoni, Silvana Ġus, qal li l-premju li ngħatat Malta ma kienx b'kombinazzjoni. Sostna li dan il-premju huwa rikonoxximent għal kollaborazzjoni effettiva f'dawn l-aħħar 6 snin bejn il-Ministru għall-Ugwaljanza Helena Dalli u l-komunità tal-LGBTIQ bl-appoġġ tal-Prim Ministru Joseph Muscat li dejjem imbotta l-qudiem l-aġenda tal-ugwaljanza. Malta, grazzi għal ħidma l-kollaborazzjoni li saret bejn il-Gvern u soċjetà ċivili, wasalna f'punt fejn bħalna fid-dinja mawx pajjiż ieħor f'dal-qasam, aħna verament qed immexxu u nuru kif l-affarijiet għandhom isiru. F'dawn l-aħħar snin, Malta introduċiet drittijiet tal-komunità LGBTIQ fosthom iż-żwieġ indaqs u rikonoxxiet ukoll persuni trans u intersex permezz ta' dħul ta' dritt tal-identità tal-ġeneru. Fuq livell internazzjonali dejjem il-headlines kienu Malta konservattiva illegalizzat u mbagħad jgħidu x'bidlet. Dik waqfet illum. Illum meta tmur f'konferenza internazzjonali tara li jgħidu Malta il-pajjiż li qed jurina x'għandna nagħmlu, mela allura f'daqqa waħda rikonoxximent ħa forma totalment differenti. Malta kienet ukoll l-ewwel pajjiż li għamel illegali l-prattiċi tal-konverżjoni. Minkejja dawn ir-rikonoxximenti, il-ħidma se tkompli biex issa l-ugwaljanza li għandna fil-liġijiet titwassal fuq il-postijiet tax-xogħol u l-ħajja ta' kuljum, b'mod speċjali b'ħidma fl-oqsma tal-edukazzjoni, is-saħħa u kummerċjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.